Il-kap tal-Oppożizzjoni baqa' dej bil-politika populista tiegħu u qed jibqa' jikdeb u jiżgwida lin-nies fuq suġġett sensittiv bħalma huwa dak ta' droga. Dan fil-kuntest ta' riforma tal-Qorti tad-Droga li l-konsultazzjoni pubblika dwar il-white paper tagħha għadha kif intemmet u ġie nutat rispons pożittiv għaliha. Kif diġà ġimtenni il-pieni brabta ma' traffikar ta' droga se jibqgħu l-istess u jwasslu sa' omur il-ħabs għaliex ir-riformi jantiża biss biex tkompli tagħti l-għodda lill-qorti li titratta il-vera vittmi ta' droga. Iżda fl-istqarrija tal-Partit Laburista ġie notat kif dan ma jinteressa xejn lill-Partit ta' Bernard Grech li baqa' l-Partit tal-Konfużjoni għaliex fuq naħa jibqa' dej bil-miżinformazzjoni u l-qerq fejn jgħid li l-Gvern qed iċedi l-armi fil-gwerra kontra traffikanti u fuq naħa oħra meta ħassu iżolat għaliex stakeholders bħal Caritas, is-Sett u l-Oasi irreaġixxew b'mod pożittiv għal din ir-riforma meħtieġa spiċċa jaqbel mal-maġġoranza assoluta tal-proposti fil-White Paper. Il-Partit Laburista kompla jispjega kemm dan jikkonferma kemm Bernard Grech aġġel u xeħed il-partit tiegħu stess għal ġolħajt, anke fejn tidħol din ir-riforma. Ta' min jgħid ukoll li anke Times of Malta spjegat b'mod ċar li għal kuntrarju għal dak li qal Grech, ir-riforma mhix marbuta mal-użu personali, iżda għandha x'taqsam mal-qrati ta' droga. L-istqarrija temmet tinnota kif il-fatti juru li l-uniku gvern f'pajjiżna li ċeda l-armi kontra traffikar ta' droga kien dak immexxi mill-partit ta' Bernard Grech li ma ddejjaq xejn jagħti il-maħfriet presidenzjali li traffikanti ta' droga.